Fil-konferenza ta' Ernst Young ħadu sehem ukoll il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona u s-Segretarju Parlamentari għal kompetittività u tkabbir ekonomiku Jose Herrera. Herrera fakkar li biex Malta tkun żviluppata f'ħab tal-loġistika, il-Gvern ħejja 5 miri strateġiċi. Dawn huma l-iżvilupp ta' rabtiet short sea shipping frekwenti u affidabbli, żvilupp ta' integraturi tal-merkanzija, tnaqqis ta' ostakli amministrattivi, ħolqien ta' żoni ħielsa u promozzjoni internazzjonali li twassal għal investiment dirett barrani. Qal li l-Gvern qed jitkellem ma' msieħba interessati biex jitkabbar l-interess fl-iżvilupp ta' ħiliet relatati mal-loġistika, filwaqt li qed jipprova jattira negozji mill-Lvant imbiet biex jgħaddu minn Malta. Min-naħa tiegħu, il-Ministru Chris Cardona qal li pajjiżna huwa attrezzat b'numru ta' fatturi li jgħinu fil-ħolqien ta' iżjed investiment f'diversi setturi. Fost dawn semma l-istabilità politika, sistema legali b'saħħitha, inċentivi għal negozji, il-lingwa Ingliża, ħaddiema kapaċi u ambjent sikur. Cardona għamel referenza wkoll għal fatt li pajjiżna rrid iżomm l-ispejjeż taħt kontroll. Hawnhekk semma traħħis fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma li qed iħalli iżjed flus fil-bwiet tan-nies. Cardona tkellem ukoll dwar diversi setturi fejn pajjiżna jrid jissaħħaħ biex bekk ikun offrut pakkett komplut.